Għadu kemm ġeżvelat każ fejn kien hemm abbuż fuq il-poplu Malti kollu. Il-gvern stess kif ħabbar l-Onorevoli Van Bartolo u anke tkellem dwar l-Onorevoli Adrian Delija, il-gvern abbuża mill-poplu Malti meta ippubblika fil-Gazzetta tal-Gvern ta' ftit ġranet ilu li l-emendi li għaddew mill-Parlament ħlief għal 3 deputati li vvotaw kontra issa għaddew bħala liġi, skont kif intqal mill-Gazzetta tal-Gvern. Pero ġa żvelat mill-Onorevoli Van Bartolo li il-President ta' Malta ma ffermax din il-leġiżlazzjoni. U għal daqstant uffiċjalment, jekk iridu nkunu korretti, din il-liġi għadha ma tistax tiġi pubblikata bħala liġi li tiġi fis-seħħ. Iżda l-Gvern huwa l-minu responsabbli li burokratikament jirrapporta lil poplu Malti fil-Gazzetta tal-Gvern li din il-liġi ġiet fis-seħħ għax il-President iffirma, abbuża mill-poplu Malti, illa li din il-liġi għadha ma ġietx iffirmata mill-President ta' Malta. U allura jiena qed indur lejn il-poplu Malti u ngħidlu wara f'liema sitwazzjoni wasalna. Illa li il-Parlament fil-maġġoranza tiegħu ivvota ma' favur din dawn l-emendi, illum ħadd minnhom qed jitkellem rigward l-abbuż. Illum kważi spiċċajna bla oppożizzjoni parlamentari. Il-gazzetti jekk imsejħa indipendenti mhumiex jitkellmu fuq dan il-każ ukoll uffiċjalment hekk abbużiv fuq il-poplu Malti. Il-poplu Malti illum il-ġurnata huwa maħtuf minn 4 min nies, minn klikek, minn Parlament, minn naħa tal-Gvern u minn naħa tal-Oppożizzjoni li mhumiex qegħdin ikunu sinċieri mal-poplu Malti. Maħtuf mill-hekk imsejħa stampa media indipendenti li mhix titkellem mal-poplu Malti u tgħidlu fil-verità eżattament x'qed jiġri. Li kieku ma kienx għal dak li qal l-Onorevoli Van Bartolo u dak li ġa sostnut ukoll minn Dr. Adrian Delija bħala membru parlamentari u għax dawn ivvotaw kontra dawn l-emendi li ressaq il-Gvern, kieku aħna bħala poplu Malti għadna ma nafux x'inhi l-verità. Ma nafux li sar dan l-abbuż. U allura l-abbuż mhuwiex biss issa minn min b'mod fals ħareġ id-dikjarazzjoni li suppost din il-liġi tista' tiġi fis-seħħ mingħajr ma ġiet iffirmata mill-President. Imma l-abbuż huwa wkoll demokratiku. Ta' min suppost qed fid-demokrazija jiddefendi l-poplu Malti u jkun oppożizzjoni parlamentari u mhux. Ta' min suppost qed bl-istampa indipendenti jirrapporta lill-poplu Malti u jħares lill-poplu Malti mill-abbuż tal-Gvern. Illum għandna l dawn kollha qegħdin f'kolliżjoni mal-Gvern, daw kollha qegħdin f'kolliġin mal-Gvern, daw kollha qegħdin jiġu jaqgħu jqumu mill-verità jiddefendu il-poplu Malti. U jien nagħmel dan l-appell lilek, għażiż poplu Malti. Illum il-ġurnata biex jgħaddulek dawn il-liġijiet lilek qegħdin naqarqu bik. Ħoħsib u waħsib.